Inselmilkom, illum il-ġimgħa 23 ta' Lulju infakru lil Santa Briġida, reliġjuża u patruna tal-Ewropa, kif ukoll id-dedikazzjoni ta' din il-kappella fil-Kurja li ta' kuljum minna qed jinxandru l-Qudiesa. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Ġesu jistedinna sabiex ngħixu qrib tiegħu bħalma l-fera tagħmel parti mit-zokk. Hija il-ħajja tat-talb u l-Ewkaristija li l-iktar jistgħu jgħinuna sabiex nibqgħu ngħixu f'Ġesu. Fakkarni dejjem Mulej li mingħajrek ma jien xejn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw mal-Knisja kollha llum il-festa ta' Santa Briġida. Santa Briġida twildet l-Iżvezja fl-1303. Iż-żewġet kienet għadha żagħżugħa, kellha familja kbira tmien tfal u rabbithom imħabba kbira b'edukazzjoni nisranija tajba ħafna, waħda minnhom fil-fatt hija qaddisa wkoll. U wara imbagħad ħajja ta' żwieġ, dedikazzjoni kbira, meta miet ir-raġel tagħha, hi dedikat aktar ħajjitha għal ħajja reliġjuża, fil-fatt waqfet kongregazzjoni reliġjuża u kitbet ħafna kitbiet ukoll ta' valur spiritwali. Fil-fatt hija kitba meditattiva illi tgħinna ħafna wkoll biex nidħlu fil-misteru tal-passjoni l-mewt il-qawmien ta' Ġesu. Mietet ta' 70 sena, ħalliet dan il-ġid kbir fil-Knisja u Papa Giovanni Paolo II għamilha wkoll kopatruna tal-Ewropa. Flimkien magħha aħna hawnhekk din il-kappella llum niċċelebraw id-dedikazzjoni, konsekrazzjoni ta' din il-kappella u għalhekk huma żewġ festi li se niċċelebraw flimkien. Ftakru din il-Knisja hija dedikata lil Alla u għalhekk post tassew għażiż ta' qima kbira lil Alla. Ġistu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej, int mexxejt li Santa Briġida mill-ħafna modijiet tal-ħajja u b'mod tal-aġeb bil-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' ibnek għallim tal-erf tas-salib għatina li tkun xi tkun il-ħajja li ngħixu nkunu nistgħu dejjem infittxuk
bibnik Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu s-Santa flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej bil-ġemgħa kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirajh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek, l fuq fis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Int li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba mal-qaddejja tiegħek li jimxu quddiemek b'qalbhom kollha. Imma tassew li Alla se jagħmar fuq l-art, ara la s-sema u lanqas l-ogħla smewiet ma jesawk, u biss inqas din id-dar li bnejt jien. Agħti widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-ħannin tiegħu, mulej Alla tiegħi. Isma' ħalajta u t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmel quddiemek illum. Lejl u nar ħajkunu għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalih inti qed ismi jkun hemm, biex tisma' t-talba li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmillek f'dan il-post. Isma' mela t-talb umli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbok f'dan il-post. Isma'ha int minn fejn tagħmmar, mis-sema agħti widen u waħfer. Il-kelma tal-mulej. Nirroddu ħajr lil Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejt ħdej l-artali tiegħek, emmit qiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi, flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek u jma jfaħruk għal dejjem. Ħares u Alla tal-katana, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek, flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek, aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq il-għadba ta' dar Alla tiegħi, milli nagħmmar fit-tinet tal-ħżina flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċiti. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena id-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott u jneħħiha, u kull waħda li tagħmel frott tinaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba fil-kelma li għedtilkom, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena id-dilja intom il-frejej, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef, imbagħad jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u dan ikun mogħti lilkom. B'dan jissebbaħ missieri billi tagħmlu ħafna frott u hekk tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
kien l-Isqof Vincenzo Labini li 235 sena ilu ikkonsagra din il-kappella li hija magħrufa bħala ta' San Kalċidonju għaliex hawnhekk hawn ir-relikwi ta' San Kalċidonju għadha l-festa tiegħu, ma fil-fatt it-titlu tagħha hija ta' Sitna Marija ta' Manresa. Din il-kappella tul is-snin laqgħet fiha tant nies biex jistgħu jitolbu flimkien fosthom seminaristi meta hawnhekk kien is-seminarju tal-Arċisqof. Illum qegħdin nagħmlu festa solenni tal-konsegrazzjoni ta' din il-kappella. Xi fisser meta aħna ngħidu li din il-kappella ġiet ikkonsegrata lil Alla? Ifisser li dan huwa post qaddis, dan huwa post għażiż kif smajna anke fis-Salm kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej. Hawnhekk aħna niġu biex niltaqgħu ma' Alla, biex nitolbu, biex niltaqgħu ma' Alla illi jħobbna, li jixtieqilna l-ġid, li jixtieq jimlina bil-barka tiegħu u jagħtina l-għajnuna sħiħa tiegħu. Hawn niġu biex nistgħu nagħmlu dik l-esperjenza li smajna wkoll fl-Evanġelu skont San Ġwan li nkunu maqudin ma' Ġesu bħalma il-frejej maquda mad-dilja. Hawn niġu biex infaħħru lil Alla, nirringrazzjawh u nresqulu wkoll it-talbiet tagħna. U għalhekk id-dar tiegħu ikkonsagrata lilu hija post verament għażiż. Hemm ħaġa oħra wkoll importanti. Meta aħna nidħlu tal-post ikkonsagrat lilu, aħna niftakru fil-konsagrazzjoni tagħna ta' kull wieħed u waħda minna. Għax aħna permezz tal-mamudija ġejna ikkonsagrati lil Alla. U għalhekk bħalma dal-post huwa għażiż għax ikkonsagrat lilu hekk ukoll kull wieħed u waħda minna. Niftakru dak li l-mulej jgħid propju fil-mamudija tagħna wkoll li l-kull wieħed u waħda minna inti ibni l-għażiż, inti binti l-għażiża, fik insib il-għaxqa tiegħi. U għalhekk ifakkarna kull meta nidħlu hawnhekk tal-post ifakkarna li aħna għandna ngħixu bħala ulied eżiż ta' Alla. Hawnhekk ukoll niftakru meta nidħlu tal-post li din il-Knisja hija magħmula ġebla fuq oħra, ġebla ma' oħra, u flimkien tifforma dan il-bini li huwa il-post għażiż, dar għażiża ta' Alla. U hekk ukoll aħna imsejħin biex inkunu ġebel ħaj fil-bini tal-Knisja tiegħu. Aħna li flimkien niffurmaw il-poplu ta' Alla. U għalhekk il-Knisja stess tfakkarna li aħna għandna din is-sejħa biex inkunu tassew il-poplu ta' Alla maqudin bħala familja waħda, bħalma l-ġebel kollu jinġabar flimkien, jingħaqad flimkien u jsir dan il-post għażiż. Hawnhekk aħna niċċelebraw din id-dar ta' Alla il-misteru tal-għajt, l-Ewkaristija. U Santa Briġida li taħet nagħmlu l-festa llum kellha imħabba speċjali għal misteru tal-għajt, tal-kontemplazzjoni, tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Fatt għandha talb sabiħ ħafna fejn tgħid imbierek tfaħħar lil Alla hekk propju għal waqtiet differenti ta' passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Ma Santa Briġida tallimna ħaġa importanti wkoll li dak li niċċelebraw aħna msejħin biex ngħixuh il-barra mill-ħitan u mill-bibien tal-Knisja. U għalhekk
is-sejħa li ssirilna kull darba li ninġabru f'post għażiż bħal mi l-Knisja konsagrata l-Mulej hija biex aħna ngħixu barra l-Knisja dak li hawn niċċelebraw. U l-barka li nirċievu hawn aħna nwassluha lill-oħrajn permezz tal-ħajja tagħna, permezz tal-kelma tagħna. Jew għalhekk illum nirringrazzjaw il-Alla aħna nagħmlu il-festa tal-konsagrazzjoni ta' din il-kappella. Nirringrazzjawh, nitolbuh biex aħna dejjem ikonna rispett sħiħ lejn id-dar tiegħu, id-dar ikkonsagrata lilu, li aħna dejjem niftakru fil-konsagrazzjoni tagħna fil-mamudija u ngħixu bħala ulied eżiż għal Alla, illi nagħtu semna bħala ġebel ħaj fil-Knisja tiegħu u li dak li niċċelebraw fid-dar ikkonsagrata lilu aħna ngħixuh ukoll barra il-Knisja biex hekk tassew nkunu sinjal ta' l-imħabba ta' Alla li niċċelebraw hawnhekk. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina Mulej mal-Knisja tiegħek. Jina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għamel ikonna dejjem rispett lejn id-dar tiegħek, id-dar li l-post għażiż fejn aħna niltaqgħu miegħek u li dak li niċċelebraw fil-Knisja aħna ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Aħna nagħmlu il-festa ta' Santa Briġida nitolbu biex nieħdu l-ispirazzjoni tagħha ta' ħajja spiritwali sabiħa, ta' intimità ma' Alla li tgħinna wkoll dejjem fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu wkoll għall-familji tagħna. Santa Briġida kellha familja kbira wkoll li ħadet sieba Bozza, nitolbu għall-familji kollha tagħna u speċjalment ukoll għal dawk il-familji li għaddejjin minn diffikultajiet anki fi ħdanhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu għall-morda kollha, dawk li qegħdin fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u nitolbu biex isibu l-appoġġ, is-solidarjetà, l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għall-kongregazzjoni reliġjuża mwaqfa minn Santa Briġida biex tkompli tgħix din is-sejħa li l-Mulej għamlilha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
U Alla intoġbok teqret il-bnidem il-qadim u toħloq il-bnidem ġdid skont qalbek fit-tieba tiegħek għatina li aħna wkoll niġġieddu ħalli nofrulek sagrifiċċju ta' tpattija li jkun tassew joġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax inti fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fi ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Biħi imu l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' s-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Briġida u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni.
اħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox wettaqna bil-qawwa ta' dan is-sagrament biex bl-eżempju ta' Santa Briġida nitalmu nfittxu lilek dejjem u fuq kollox. Ħalli minn din id-dinja stess nilbsu s-sura tal-bniedem il-ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lil-Alla.
Nofru dan ir-rużarju għal familji tagħna u speċjalment ukoll għal familji fejn hemm id-diffikultajiet fih danu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jgħinna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu affrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi żaltnatek ikun li trid int kif fis-sema kda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna, palma nafru l-minuħa għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik, li kinajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva,
Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan atturufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħ l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier Eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għadna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħorrina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja l-ħnien u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Brigida, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tar-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-illumina għattumana, aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. It-tmiem il-ġimgħa tajjeb.